Litera Ġ. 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 Ġaketta. Ġak-ket-ta. Ġ. Ġam. Ġam. Ġ. Ġebla. Ġebla. Ġ. Ġelat. Ġelat. Ġ. Ġiraffa. Ġiraffa. Ġ. Ġobon. Ġobon. Ġ. Ġulbina. Ġulbina. Ġ. Ġurnal. Ġurnal. Ġ. Ġaketta. Ġam. Ġebla. Ġelat. Ġiraffa. Ġobon. Ġulbina. Ġurnal. Sib litra Ġ. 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 Il-vokali A, E, I, O, U, I, E. Ġ, A, ġa, ġaketta. Ġ, E, ġe, ġebla. Ġ, I, ġi, ġiraffa. Ġ, O, ġo, ġobon. Ġ, U, ġu, ġurnal. Sib it-tajba. Aħna x'ngħidu ġiraffa jew ġoraffa? Aħna ngħidu ġiraffa. Aħna x'ngħidu ġelat jew ġulat? Aħna ngħidu ġelat. Tajjeb ħafna. Sib it-tajba. Aħna x'ngħidu ġobon jew ġabon? Aħna ngħidu ġobon. Tajjeb ħafna. Aħna x'ngħidu
ġelbina jew ġulbina. Aħna ngħidu ġulbina. Tajjeb ħafna. Biex jibdew il-kelma ġamm bl-imitra tibda bl-ittra ġ, bl-ittra f jew bl-ittra u. Il-kelma ġamm tibda bl-ittra ġ. Il-kelma ġurnal bl-imitra tibda bl-ittra ġ, bl-ittra v jew bl-ittra i. Il-kelma ġurnal tibda bl-ittra ġ. Tajjeb ħafna. Wara li rajt l-istampi bl-ittra ġ, pinġi xi stampi u ikteb l-ittra